Jina Mark minn Yes Lifestyle, għawek ġowa Big Ben Interiors ta' Naxxarot Big Kara mi għandi l-ħabiba tagħna Joyce, right? Joyce, right. I was right. I am always right. That's very good. U minn għawek għanna klet items naturalment li l-ħabiba tagħna ħatispjegarna aktar fid-dettal, għanna din il-lampxejt għawek verament sabiħa, nidħlu aktar fid-dettal, għanna dawn ix-shears għawek, dawn il-portieri shears li naturalment kulħadd ikollu bżonnhom. U mbagħad ħan introduċu dan il-parke laminated li għandna hawnhekk ukoll. Ħanibdew bil-lampshade. Iva, hawnhekk għandna lampshade verament eleganti, il-kulur tagħha jidħol ma' ħafna color schemes li jkollok fid-dar għaliex huwa kulur li jiblendja ħafna. Bħala post din tista' toqgħodlok pereżempju jew fejn fuq il-komodini jekk ikunu naqra baxxi għax hija dejqa u twila, jekk ikollok xi mejda f'xi rokna tista' tagħmilha fuq aw kollu b'xi frame ma' ġenba. Insomma, hija stil versatili li tista' tagħmilha f'diversi postijiet. Eżatt, hija lampshade verament ħelwa, naturalment hija fuq stil klassiku tista' tgħid imma bħalma qed tgħid intellum il-ġurnata il-fusion li qed jagħmlu bejn il-modern u l-klassiku hija xi ħaġa li xi ħaġa bħal dik tiġi wkoll bħala centerpiece tista' tgħid u ovvja li tixal tkun aktar attrajenti. Kon għad nitkellmu fuq il-prezzi naw, li sar discount ta' 45 minn 50. Iva. U deċidejna li min jixxi tnejn. Tnejn għax forsi jkun iridhom il-kamra ta' s-sodda. It-tnejn intu għamlhom għal 80 euro. Prezz ta' 80 euro. Il-materjal bħalma qegħdin taraw dan huwa metall, huwa bozza normali li tista' tqabdilha anke li dijek trid magħha. Dan kollox bil-kamin, kollox bil-kamin. Qiegħda veru soda. Dan se jxejdu. Il-xejn huwa vera sabiħ. Ix-xejn ukoll dan naturalment. Għandu metallic look ukoll, ġifieri biex kif inhi kompluta toħloqlok eleganza. Biex tkunu tafu s-sajz tagħha żis telespettaturi ikkalkulaw mal-ħabiba tagħna Joyce hija lampshade naturalment daqsxejn kbira u ovvja biex titħaq. X'tifikatajt li nqasija. Le, biex jikkalkulawx m'għandniex il-measurements tagħha eżatt għax ħafna mit-telespettaturi. 50 cent. Eżatt, proset. Mela, u minn dik il-lampa ftakru, ċemplu fuq 21447347, eżist telespettaturi, din il-lampshade jekk tixxi waħda 45 euros, jekk tixxi tnejn 80 euro. Free delivery di jiġu għalihom nimmaġina. Jistgħu jiġu għalihom. Jekk isibu xi diffikultà nwasslu ilhom ukoll. Eżatt, jiġifieri qed tgħidilna Joyce li min jixtieq jixxi jagħmel fuq dan il-programm, ovvja issir delivery ukoll għandkom ġewwa dar. Nitkellmu fuq ix-shares, inti tista' tkellem aktar fuq ix-shares għax naturalment. Hawnhekk għandna varjetà kbira ta' embroider chair. Issa li t-temp jibda jaqleb dak li jkun forsi jitħajjar li jibdel il-portieri tqal tiegħu għal portieri naqra ħfef. Għalkemm dan huwa shear li shear ġeneralment meta tajt shear dak li jkun jaħseb li huwa drapp trasparenti. Però f'dan il-każ huwa shear li waħdu biss ħajalaqlek ukoll għax mhuwiex daqshekk irqiq, mhuwiex daqshekk trasparenti. Eżatt, ġifieri privatezza tiegħek jekk inti jalaqt neħejt il-portieri ħatibqa'. Xorta. Inti trid dejjem iżżomm f'moħħok li inti meta għandek metru, rejl ta' metru, ġeneralment inti ħadd tagħmel ġmieħ by 2 jew by 3. Jiġifieri inti l-portiera ħadd tkunlek folta. Allura inti dejjem qiegħed tagħlaq. Hija portiera sabiħa ħafna, jekk tapprezzaw min japprezza x-xogħol li fiha, l-embroidery li fiha huwa veru close u magħluq. Eżatt, infatti naħseb li l-kameraman qiegħed jidħol aktar fid-dettall tagħha. Jiena kull tip ta' arti toġobni u naħseb li din il-xxira u hekk din l-embroidery li għandha biċċa arti verament sabiħa. Veru sabiħ, veru mimli u għandek kuluri standard sort of. Ġifieri inti l-kamra jekk inti xorta ħatħallilek il-kamra ta' dera pulita. Eżatt, huma ħafna earthly colors użaw il-kelma earthly pastelli u naħseb li varjetà ta' kuluri jistgħu jaraw. Għandek varjetà ta' kuluri. Hawnhekk ukoll għandna dan Dak huwa embroidered b'disin ieħor. Min ikun irid iktar kuluri vivaċi għandna turkwas u l-kannella bħalissa mvoga ħafna. Il-blues irriduhom ħafna. Il-kannella huwa kulur kannella li kif qed ngħidu word color u jidħollok ma' kollox. Tista' tagħmlu kemm f'salott f'kamra tas-sodda ma' kċina l-open plans. Joyce, jiena il-customer, irid nagħmel il-portieri. Iva. Mela, jien se nagħmel, inġib il-qisin tiegħi hawnhekk inti tidderriġini kif tmur l-affari magħkom biex in-nies ikunu jafu u kemm qiegħed il-metru mal-ewwel tgħidilna. Mela, aħna bħala Big Ben Interiors nikkejterjaw għal kollox. Jekk inti ġibt lil qisin il-wisa u l-oli
natuk il-quotation ngħidulek kemm tidrab naqtawlek u dak. Jekk inti trid aktar għajnuna, jiena nista' nibatlek in-nies id-dar li hija free of charge, noħdulek il-qisin aħna meta tiġi hawn naħdmu kemm għandek bżonn drab u dak. Apparti minn hekk, jekk inti tkun trid li tħid hawnhekk nofru s-servizz tal-ħjata wkoll u nerġgħu ndendlulek ukoll. Smajtu sew sister spettaturi jekk inti qiegħda minn ġewwa d-dar, jekk inti għandek aptit iċċempel fuq 2144-7347 u tagħti l-isim tiegħek ukoll, tagħti l-indirizz u l-affarijiet kollha inti ħad tiġi gwidat hawnhekk minn Joyce u l-kollegi tagħha biex ovvjajtukom dak il-vantaġġ li intkom takwistaw dawn il-portieri aktar mod faċli. Issa, il-prezz huwa 21.50, però qed nagħtu discount ta' 17-20 euros. Ġifieri, inti bħalissa jekk tiċċempel minn flukka takkwistaħ 21.50 dan il-metru, issa minn ħajċempel ħajkwistaħ għal-prezz ta' 17 euro u 20 cents għal kull metru minn dawn il-portieri. Verament Veru prezz tajjeb għal dal-kwalità ta' Mela, spjega li naqxej dan il-parke u hekk ġan huwa xi ħaġa li l-aħħar ħaġa il-parke flooring, okay, laminated parke flooring, 8.2 mm thick, all right. Mbagħad għandek dan clip-on, ġifieri faċli dak li jkun biex jagħmlu, però kollox fih is-sena tiegħu. U aħna wkoll nofru servizz minn ma jkunx jaf. Naħseb li jkun aħjar li l-ħobs ittieħed minn jafiklu bħalma jgħidu Mark. Eżatti. Taħt il-parke dejjem jintuża l-underlay. All right, l-underlay jintuża biex inti it-tabtib ta' żraben, il-sejjes ta' żraben jintilef u anke wkoll biex jekk ikun hemm xi umdità u hekk dik ukoll tkun protection. Ħafna minn nies ħanhom forsi ħansaqsi mistoqsija mhux daqshekk negattiva ma nies ikunu jridu jafu għadi għax tiġi mistoqsi. Meta jinħasel dan it-tip ta' parke jiġilu ħsara bl-ilma, spjegana daqsxejn. Le, ma jiġrux. I mean, mhux se jkollok vit nieżel il-ħin kollu u mhux se jiġilu ħsara, imma jekk inti taħsel b'mod normali ma jiġilu xejn. Nista' ngħidlek garanzija x'għandna dal-parke hawnhekk ilu mpoġġi snin twal naħseb regolari, ħafna niżdeħ li ħerġin skaken. Infatti ġejt għalija inti minflok ġejt għalija naturalment il-parke li intkom qegħdin bijaw tista' tara hawnhekk ġewwa l-Big Ben Interiors qiegħed illejjat verament sabiħ. 2144-7347 dejjem qed infakkarkom il-telefon number eżister spetturi. Il-metru per square meter u l-kuluri li għandna hawnhekk. Kuluri hawn iktar minn hekk għandna xelta sieħa. Hawn varjetà ikbar ta' kuluri. Ġifieri jekk jiena għandi kamra ta' sodda per eżempju kulur olmo jew venge, inti ħatqabbilli u ħatejni according ma' dik il-kamra. L-istess ħaġa u l-istess ħaġa li napplikaw fuq għall-portieri mmorru fid-djar tan-nies inkejlu nagħtu l-quotations. Minn 1350 per square meter, 1150 per square meter. Mela għall-prezz il-parke bl-underlay kollu. Eżatt, mela il-prezz tal-parke any color you want, kull kollu li trid sinjura, sinjur min qed jarana hemmhekk. Għall-prezz ta' 11 euro u 50 cents per square meter. Tajtni aktar informazzjoni issa waqt li konna qegħdin f'dan il-pawsa żgħira fuq il-parke. Spjegana Joyce. Xi ħaġa interessanti fuq il-parke min ikun qiegħed ibiddel id-dar kultant ma tafx inti jkollok bżonn li tajt ħan irranġa kamra web partikolari. Il-parke l-vantaġġ li għandek huwa għaliex dan ma taqlax ħmieġ inti meta tiġi biex tibdel, kieku kellek taqla madum u tirriplejsja fuq madum ieħor. Għandek ħafna trabijiet. Dan inti tista' tħalli il-madum li għandek ġast kemm tagħmel l-underlay għax il-sena tiegħu il-parke jrid ikollok il-livell tal-art tiegħu veru dritta u lixxa. Allura inti tagħmel l-underlay u mbagħad tagħmel il-parke fuqu. U tiskanta kif tinbidel id-dera tal-kamra kemm tiġi warm, kemm tiġi cozy u tiġi fam u mingħajr ma taqla ħafna trabijiet u ħafna affarijiet inti ikollok il-kamra mibdula 50. Biex nagħti eżempju, jekk ikollok kamra 10 metru kwadru, ġifieri dak kull ma ħejġik 115 euro. 10 metru kwadru, ġifieri nikkalkulek. Ġifieri inti b'115 euro biddilt letteralment l-istil tal-kamra, l-istil ta' dar. Mbagħad ovvja jġixxu l-portieri u nagħmluhom il-lampshade u naqlqulhom il-kamra kompluta. Eżatt, mela jiena l-parir tiegħi huwa dan. Tkellimna fuq il-lampshades biex infakkarkom għal prezz ta' 82 euro, waħda 45 euro. Dawn ix-xiers li qegħdin għal prezz ta' 17 euro u 20 cents il-metru. Naturalment bħalma qaltilkom l-ħabiba tagħna Joyce hawnhekk iċċemplu fuq il-Big Ben fuq 2144-7347 biex itukom aktar informazzjoni aktar kif għandkom tagħmlu dawn ix-shares hija faċli kemm tkejjel wisa tat-tieqa ġerment tliet piedi it-tul u intkom ħajkolkom ukoll il-vantaġġ li itukom din l-għajnuna
kemm jista' jkun ta' malajr. U l-istess bħalma tkellimna fuq il-parke naħseb illum il-ġurnata kulħadd jaf kemm hu l-parke, kulħadd jaf kemm isebbaħ il-parke u ovvja jagħmellek id-dar iktar cozy u warm meta inti qed tużak il-parke. Kuluri varji m'għandniex il-kuluri kollha hawnhekk u Joyce. Hawnhekk mhux il-kuluri kollha, però hemm kuluri hemm xi 20 kulur minn U għall-prezz ta' 11 euro 50 cents mhix ċajta, letteralment prezz b'xejn, prezz vantaġġuż. Blunder lejb kollox jiġifieri. Naturalment, bħalma tiġa qegħdin ngħidu Big Ben Interiors hawnhekk ġewwa Naxxa Road Birkirkara, eżis telespettaturi qegħdin taraw il-Yes Lifestyle 2144-7347 2149-6770 saqsu għal Joyce tiddejqux għax Joyce naħseb tista' taqdikom u tikom aktar informazzjoni. Ibqgħu magħna.